Xi ħaġa li konna qed nistennew ħafna. Dan hu sentiment espress fost in-nassaba wara li tħabbar il-ftuħ tal-istaġun għal riċerka fuq 7 speċi tal-asafar tal-għana. Dan l-istazzjon ħar reazzjoni ta' Andrew Bsajla, Viċi President tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassabu Konservazzjonisti l-FKNK, u nassab innifsu l-qasam magħna sentiment pożittiv f'dan ir-rigward. Fimni ħa ħaġa sabiħa anke bħala tradizzjoni li mhux ġast biss qed nagħmlu riċerka ma nipprattikaw tradizzjoni li Malta ilha għal ħafna żmien forma ta' riċerka, forma ta' studju. Ġifieri għalina hija xi ħaġa li konna looking forward għaliha wkoll. Tkellimna wkoll mal-President tal-FKNK Lukas Mikallef li spjega kif il-Federazzjoni ħadet il-pariri legali meħtieġa li waslu biex pajjiżna seta' jkompli japplikat deroga. U propju ftit tal-ġimgħat ilu l-FKNK resqet lil kumitat Warnis proposta biex titkompla din ir-riċerka b'rispett tad-deċiżjoni tas-sentenza tal-Qrati tal-Ġustizzja Ewropea. Kif nafu il-Gvern dejjem wara determinazzjoni, dejjem wara rieda li titkompla din il-prattika soċjo-kulturali tal-insib fil-Gżejjer tagħna. Fil-waqt li fakkar kif dan ikkumplementa l-istaġun tal-Malvizzu l-Pluviera, sostna li n-nassaba kienu qed jistennew bħerqa din l-aħbar minħabba l-popolarità li jgawdi minna l-insib tal-asafar tal-għana. Minn barra hekk Mikallef tkellem dwar l-importanza tar-riċerka f'dan kollu. Qed naraw l-element ta' riċerka, l-element xjentifiku li ġie inkorporat ukoll fl-element soċjokulturali tal-insib għall-prattika nnifisha biex mhux biss dak li jkun qed tkompli qatta ta' xejn ħin għall-kwiet fuq il-mansab tiegħu ma barra minn hekk nitgħallmu aktar nkunu nafu aktar mill-migrazzjoni tal-asafar u anke għal diversi sfidi li tisibu wkoll fil-kontinent Ewropew fejn nitkellmu fuq tibdil fil-klima, eċetera, nkun nistgħu nifhmu aktar dawn l-asafar u l-fenomenu ta' dawn l-asafar.